Numru ta' deputati nazzjonalisti għamlu bħal kap tagħhom u ddefendew lil Tony Bezzina. Dan dwar każ fejn żewġ ħaddiema qegħdin jgħidu li kienu mġela jiffirmaw dikjarazzjoni falsa. Dikjarazzjoni li kienu sfurzati jiffirmaw wara li l-istess Tony Bezzina kien bagħthom jagħmlu xogħol fuq il-gażin nazzjonalista taż-Żurrieq. Biex jaqbżu għalih, ħafna mid-deputati użaw l-istess skuża ta' Tony Bezzina u Simon Busuttil, dik li hemm kawża il-qorti. Anka jekk il-kawża nfetħet ferm qabel ħarġu il-fatti ġodda. Tony Bezzina mill-livell il-Partit Laburista issa nħallu fidej il-qrati. Kulħadd jien responsabilità, anke d-deputati Laburisti għandhom ħafna responsabilità xierfa. Inti qed tieħu post il-qorti possibbli wkoll? Diġà weġibkom Tony Bezzina, Sinjorina. Opinjoni tiegħek da mhuwiex każ gravi. Il-proċess ġudizzjarju li Mhuwiex każ gravi dan. Issa naraw xi jkun liżidu tal-livelli. Ma nagħmel dejjem nirringrazzjak tal-interess kbir li inti tieħu f'dawn l-qosma kollha u tajjeb infakrek li hemm livell fuq dan is-suġġett. Bħalissa hemm żewġ livelli għaddejjin u naħseb bħala rispett għandna nistennew l-outcome tal-rati se jkunu Każ skandaluż. Il-każ Tony Bezzina li kien żvelat għall-ewwel darba sentejn ilu ħażvolta fl-aħħar jiem. Dan għax bdew joħorġu dettalji ta' investigazzjoni li amministrazzjoni preċedenti ħbiet. Fost oħrajn il-ħaddiema qalu illi kienu imwerrin. Fl-istess jum li ħarġu dawn id-dettalji kien hemm ukoll numru ta' deputati nazzjonalisti li għażlu li ma jwiġbux il-mistoqsijiet ta' One News. Għandu jerfa' responsabilità Tony Bezzina? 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 Ma weġibx lanqas l-eks Ministru George Policino li fi żmien meta seħħ il-każ kien politikament responsabbli mill-Ministeru illi taħtu kien jaqa' Dipartiment ta' Bezzina. Għandu jerfa' responsabilità Tony Bezzina? Fil-waqt li d-deputat Awċi Fredrika Zoppardi pretenda mistoqsija li tweġiba liha ilha magħrufa żmien. Tibbeħħa taqsini jekk għandu xorħu fid-dawla l-ilma.